Magħrufa l-attakki b'kidbietu fuq il-blog li kien iġib ismu stess, id-deputat u wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Glenn Bedingfield għal taħ-ġurament fil-qorti li ma jħoċ li jinċita violenza fil-konfront ta' Daphne Caruana Galizia. Minflok għal li dak li kien jikteb kien libertà tal-espressjoni. Bedingfield li fl-ewwel leġislatura ta' Gvern Laburista ħadem f'Kastilja bħala wieħed mill-konsulenti tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat xed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista. Mistoqsi mill-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija li qed jidhru għall-familja Caruana Galizia, id-deputat Laburista konferma li ħoloq il-blog tiegħu biex iwieġeb għal dak li l-vittma kienet tikteb fil-blog tagħha. Fil-qorti kien ikkonfermat li kien fil-blog tiegħu kif ukoll waqt programm fuq l-istazzjon televiżiv tal-Partit Laburista u kien ipinġi lil Daphne Caruana Galizia bħala saħħara. Barra minn hekk ammetta li kien jippubblika diversi ritratti li juru l-karozza tal-vittma biex fi kliemu iwissel in-nies fejn tkun qiegħda. Fil-waqt li qal li Muscat qatt ma talbu jnaqqas id-doża fil-lingwaġġ tiegħu, Glenn Bedingfield ċaħad li kien impjegat f'Kastilja biex jattakka lil Daphne Caruana Galizia. Minflok qal li xogħlu kien li jagħmel riċerka għal xi mistoqsijiet parlamentari kif ukoll li ħsieb l-imiġ tal-ex-Prim Ministru waqt xi programm televiżiv. Skont il-web tal-Grupp Parlamentari Laburista, Daphne Caruana Galizia li nqatlet karozza bomba fis-16 Ottubru tal-2017 kisret il-familji. Madankollu meta mistoqsi u ma semma l-ebda eżempju konkret ta' dan. Minnaħa l-oħra, dwar il-blog tiegħu stess, l-ex konsulenta Muscat qal li kien juża l-istess ton li Daphne użat kontrih. Mistoqsi dwar il-Panama Papers, Glenn Bedingfield sejħilhom allegazzjonijiet u l-lum jemmen li kienu kun aħjar li kieku ċerti affarijiet ġew diskussi internament qabel. U minkejja li kien jaħdem f'Kastilja stess, id-deputat Laburista jgħid li qatt ma ra lil Jorgen Fenech hemm ġew. Mistoqsi wkoll jekk kienx jaf li Fenech u ħabib kbir ta' Keith Schembri, Bedingfield qal li ma kienx jaf. Il-web Laburista qal li ma jsibx oġġezzjoni li Daphne Caruana Galizia għandha mafkar quddiem il-qorti. Anzi, tenna li kien issuġġerixxa li għandu jsirilha monument apposta. U mistoqsi dwar id-dikjarazzjoni tal-ex-Prim Ministru li kien qal li kellu żrara fiż-Żarbun dwar l-assassinju, wieġeb li Muscat qatt ma kellmu dwar din iż-żrara.